Aziz John, nitolbuk biex taqra dil-litra li naf li se tkun daqqa tas-salletta għalik u għal-Mark. Kif diġà ndikajtlek fuq-fuq, iż-żwieġ għalina spiċċa. Ma flaċ ngħidlek dan kollu personali għalhekk deċidejt li naħrab. Fl-aħħar kelli nieħu d-deċiżjoni. F'kollox ma stajtx inkompli nitradik. Saħħa John. Un-auguralek li jintu koll jissib imħabba ġdida uħra.